Il-qari li għadna kif smajna ma tantx jitkellem tajjeb fuqna għax iqabbel lin-nies ma dawk li huma storduti, ma dawk li huma reqdejn. Iqabbel lin-nies jiġifieri lilna ma dawk li huma aljenati. Iqabbel lilna ma dawk li ngħixu fis-sakra. Iqabbel lilna ma dawk li jiġru affarijiet madwarna u lanqas nindunaw. Qisu maħniex ngħixu f'dinja. Dan seħħ kemm fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja, kemm San Pawl kif ukoll Ġesu fil-Vanġelu. Imma tgħid veru aħna daqshekk storduti, imma tgħid veru aħna daqshekk fis-sakra, imma tgħid veru li aħna daqshekk reqdejn. San Pawl qalilna qumu min-nas. Għejxu bħal binar, tgħixux bħal bil-lejl. Aljenati, ma tafux fejn intom moħħkom mhux hemm. Imma tgħid hekk veru jew inkella forsi l-qari tal-lum qiegħed jeżaġera. U Ġesu jgħidilna issru biex ma jiġrilkomx bħal fi żmien Noe, għax fi żmien Noe kienu jieklu u jixorbu u jiżewġu u jiżżewġu. Imma mhux fi żmien Noe biss jieklu, jixorbu, jiżewġu, jiżżewġu anki aħna. Hawnhekk Ġesu jsemmi żewġ bżonnijiet importanti ħafna lina illi ngħixuhom kontinwament fil-ħajja tagħna. Nieklu nixorbu l-bżonn u x'hekk illi nimlew l-istonku tagħna. U kultant nippruvaw nimlew mhux biss l-istonku tagħna bl-ikel, imma anke nimlew il-qalb tagħna bl-ikel. Kultant ma jiġrilniex hekk, tgħid kemm għandi btitta biċċa ċikkulata, kemm għandi btitta xi ħaġa tajba, anki jekk tkun kilt u sodisfatt u forsi qed gerger li qed tiddendel żoqqek qed teħxien. Imma xorta waħda tispiċċa tmur tiekol iċ-ċokkolata. Għaliex? Għax inti ma tkunx qed tipprova timla biss l-istonku tiegħek u tissodisfa l-ġuħ, imma qed tipprova timla xi ħaġa oħra. U l-istess tiżżewġu u żżewġu għalilna Ġesu fil-Vanġelu. Fi kliem ieħor infittxu li nissodisfaw il-bżonn tal-affettività, tal-imħabba. U kif jużaha Ġesu mhux tiżżewġu darba, imma tiżżewweġ il-mara tiegħek u mhux biss forsi ma tkunx kuntent biha, imbagħad tipprova tiżżewweġ oħra jew tipprova jkollok relazzjoni ma' xi ħadd ieħor. Hekk qed jgħid Ġesu. Ġesu qiegħed jikxef fil-fatt xi ħaġa li kollha kemm aħna nġorru fil-qalb tagħna x'inhi din ix-xi ħaġa. Illi hemm qisu vojt illi tħobbok kemm tħobbok il-mara tiegħek, iħobbok kemm iħobbok ir-raġel tiegħek, inti xorta m'intix għal kollox sodisfatt, inti xorta m'intix għal kollox sodisfatta. Hekk jew le. Ikollok kemm ikollok x'tiekol, tiekol kemm tiekol tajjeb, inti xorta waħda m'intix ma tħossokx sew mimli għal kollox sew. Dejjem tonqos xi ħaġa fil-ħajja. U ħafna drabi x'jiġrilna nippruvaw nimlewha allura biktar ikel, nippruvaw nimlewha biktar relazzjonijiet. Taqla kemm taqla flus, inti xorta waħda m'intix kuntent bil-flus li taqla, bil-flus li għandek. Dejjem hemm kantuniera vojta li donna ma tistax timtela. U aktar ma tipprova timlija din il-kantuniera, donna aktar tikber. Għaliex għax ġo fina, ġo kull wieħed u kull waħda minna hemm dan l-avvent. Hemm avvent. L-avvent mhux qegħdin nibdewh u ngħixuh fil-Knisja biss, fis-sena liturġika, imma nġorruh fina. X'inhu l-avvent? Ix-xewqa li nimlew qalbna. Dik il-parti fina li nagħmlu x'nagħmlu fil-ħajja dejjem tibqa' mhix sodisfatta għal kollox. U l-avvent jgħinna niċċelebrawha din il-parti. L-avvent jgħinna nagħtuha importanza lil din il-parti fina, mhux nippruvaw nifgawha biktar ikel, biktar xorb, biktar xogħol, biktar flus, biktar divertiment. Le, l-avvent jgħidilna ħarsu lejn dak il-vojt li hemm fik. Ħares f'wiċċu dak il-vojt. Aċċettaħ dak il-vojt.
Għax dak il-vojt ix-xewqa li hemm ġo fik li Ġesu jiġi u li jiġi għandek. U jekk dak il-vojt ma timliħx b'Ġesu, l-ebda ikel, l-ebda relazzjoni, l-ebda flus, l-ebda xogħol, l-ebda divertiment, l-ebda safar mu se jimlieħ. Xejn u ħadd mu se jimlieħ. Allura l-għajta ejja mulej Ġesu, it-talba tal-avvent, qiegħda l-ewwel qabel kollox ġo fija. Qiegħda l-ewwel qabel kollox ġo fejk. U din l-għajta tħossha kull meta wara li tagħmel ikla tajba, imma xorta waħda tħossok m'intix sew. Kull meta wara li jkollok relazzjoni tajba, imma xorta waħda tħoss vojt li mhux qiegħed jimtela. Għax ġo fina, ġo fija hemm din l-għajta. Ejja mulej Ġesu. U allura meta aħna noqogħdu ma' dan il-vojt, inkunu qegħdin nagħmlu dak li l-Vanġelu tal-lum jitlobna. Il-kelma waħda li qal Ġesu, isru, nisru. Inkunu qegħdin ngħixu bħal binar jekk aħna noqogħdu ma' dan il-vojt. Jekk dan il-vojt ma nimlewx, ma nifgawx b'ħafna affarijiet oħra u nistordu u niskru. Illum qed ngħixu f'dinja li kapaċi ssakkarna, li kapaċi niskru fija, imma f'tebqa' tajn kemm trott salib. Ma tridx hemm biex tisker. Biżżejjed toħroġ il-mowbajl u timla minn għalejk dak il-vojt li għandek f'qalbek billi toqgħod tqalleb fil-mowbajl. Biżżejjed. Imma x'inti tagħmel tisker, tistordi, tgħix bħal bil-lejl mhux binar, m'intix tisar. Tisar ifisser li toqgħod mar-realtà tiegħek, li ma tiddejjaqx anki bil-vojt u bid-dwejjaq li tħoss ġo fejk, għax dak il-vojt u dak id-dwejjaq mhux għajr dik il-karba, dik it-talba. Ejja mulej Ġesu. Dalgħodu ser nagħmlu din il-konsenja, din l-lotja tar-rejt tal-Ministeru tal-Akkolitat. Xiġifieri tkun akkolitu. Dawn iż-żewġ żgħażagħ li qegħdin iħejju ruħhom għas-saċerdozju fil-mixja tagħhom għandhom tarġa tappa li tissejjaħ it-tappa tal-Akkolitat. Fi kliem ieħor il-kelma akkolitu tfisser tagħmel kumpanija lil. Tkun kumpan ta' timxi ma'. Jekk hawn xi ħadd minnkom li kien abbati jew jifhem xi ftejt fost l-oġġetti li nġorru fil-purċissjoni anki ta' tħol li għadna kif rajna ftit ilu hemm ix-xema ngħidulhom l-akkolti. Dawk li jakkumpanjaw. Kien jakkumpanjaw bid-dawl lis-saċerdot, jakkumpanjaw bid-dawl lid-djaknu. Ma kienx hawn id-dawl tal-elettrik bħallhom. Jakkumpanjaw is-salib bid-dawl bix-xema. Dawk li jakkumpanjaw. Kemm hi kelma sabiħa. Kemm għandna bżonna fi żmien li qed ngħixu fih, illi ngħixu fil-kumpanija li nakkumpanjaw b'mod speċjali nakkumpanjaw persuni li huma fil-bżonn. Dawn l-ewwel qabel kollox Anthony Joe u Fabio huma msejħin biex jakkumpanjaw lis-saċerdot li djaknu fuq l-artal biex jakkumpanjaw lil Ġesu fl-Ewkaristija. Imma Ġesu ħaj tad-demm u l-laħam u għaj il-persuni li ltaqgħu magħhom u li huma fil-bżonn fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Dik hija Ewkaristija, daqskemm dejni Ewkaristija. Jekk mhux iktar. Kemm għandna bżonn nies li jakkumpanjaw. Nies li jakkumpanjaw mhux sempliċement b'xogħol u biħlas. Għax nies li jakkumpanjaw b'xogħol u biħlas għandna ħafna. L-avukat jakkumpanja, l-perejt jakkumpanja, n-notar jakkumpanja, il-counselor, il-psychologist jakkumpanja, it-tabib jakkumpanja, nistgħu nibqgħu sejrejn. Imma nies li jakkumpanjaw b'vokazzjoni tal-qalb. Nies li jakkumpanjaw minn qalbhom billi jagħtu l-imħabba kollha tagħhom, il-ħajja kollha tagħhom lil persuni li jiltaqgħu magħhom, mod speċjali dawk li huma fid-diffikultà. U għalhekk illum nixtieq li nagħmlu talba għal Anthony Joe u għal Fabio. Nixtieq li din l-Ewkaristija li qed niċċelebraw hekk tkun verament talba li mhux biss, talba għal żgħażagħ oħrajn. Għal żgħażagħ oħrajn, hekk aħna u hekk l-idea tas-saċerdozju, tal-vokazzjoni saċerdotali, kull ma jmur u hekk qed issir xi ħaġa qisu kważi outdated. Imma hija sfortuna mhux għall-Knisja sfortuna s-soċjetà, sfortuna l-bniedem.
Għax dak ifisser li jkun hemm inqas nies mogħtijin bħajjithom kollha bil-persuna kollha tagħhom mingħajr interessi ta' flows, għalkemm nisbaljaw aħna wkoll anki hemmhekk. Imma mingħajr interessi ta' flows biex jgħinu lill-bniedem mod speċjali fid-djufija tiegħu. Il-mulej jagħtina li l-kol kemm aħna nkunu kapaċi noqogħdu mal-vojt li hemm fina, mal-vojt ta' qalbna u ngħidulu mulej ejna biex ma nimlieħx il-vojt bil-mobile, ejni biex ma nimlieħx bix-xorb, ejni biex ma nimlieħx bil-ħaxixa, bid-droga, ejni biex ma nimlieħx bid-droga, ejni biex ma nistordejx, ejni biex ma nimlieħx bl-irqat, ejni biex laqqas nimlieħ bil-mediċina, kultant nippruvaw nimlew anke bil-mediċina. Ejni dan il-vojt indawru f'talba, ejja mulej Ġesu.